Noise pollution. Inti qatt kont f'kamra kbira, kulħadd kwiet tal-għajnejk, tibda tisma' lilha safar u n-nifs ta' dik taħdejk. Issa kompli bajn magħluqa u kompli f'dak il-kwiet. Ara tismax l-istorbju illi qed jisfida skiet. Kompli isma', kompli segwi. Għajnek ma jibqawx magħluqa bil-ħsejjes tal-ajruplani, l-aktar hekk toqgħod ħalluqa. Imbagħad jasal il-weekend u għajnek tiftaħhom żgur, hekk kif ċertu burtali jifqawlek it-tambur. Dan kif saru it-tlieta u l-marida li titfiq iqajjimha dak l-isterjo bil-karozza jdamdam triq. Imbagħad immorru nisfnu u kif nistgħu ma nisfnux. Mużika tajjat, ħossi venven, minn hemm ġew taf toħroġ trux. Għax widnejja tibda tmajna. Ngħidlek ġibli ż-żarbun please. U għax widnejk mimlija storbju, inti tmur ġibli l-qmis. Għaliex in-noise pollution mhux widnejja biss qed taffettwali, joħloq ħafna stress, jaffettwa s-saħħa mentali. Għaliex in-noise pollution joħloq stress, ħafna tensjoni, jaffettwa kif kemm torqod, taf titlalek il-pressjoni. Waqt li qed tara t-television, mhux qed ngħidlek biex titfieħ, imma jekk qiegħed jgħajjad baxxielu għax taħdejk irid jistrieħ.